Fil-bidu tal-ġimgħa d-dieħla mistennija jitħabbru aktar deċiżjonijiet ta' rilas tal-miżuri li kienu daħlu fis-seħħ fil-ġimgħat li għaddew kawża tal-coronavirus, għalkemm jidher li din l-azzjoni mhux se tkun effettiva mit-tnejn li ġej. Fi kliem sempliċi, l-indikazzjonijiet huma li t-tnejn se jitħabbar biss il-pjan jew għall-inqas hekk indika li se jsir il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern waqt intervista fuq l-istazzjon 103. U kien mistaqsi dwar il-ftuħ ta' ċerti ħwienet u ristoranti wara dikjarazzjonijiet varji minn membri tal-kabinett u anke fid-dawl ta' mistoqsijiet mill-pubbliku rigward x'inhu l-pass li jmiss. F'intervista li saret minn Father Joe Borg, Fern għall-ewwel la konferma u laqqat ċaħad jekk ir-rilass tal-miżuri u se jidħol fis-seħħ mit-tnejn li ġej, iżda mbagħad iċċara li l-pjan li jmiss se jitħabbar skont iċ-ċifri tal-każi li jkunu qed jirriżultaw. Aħna fl-4 ta' Mejju ċaqlaqna xi affarijiet, aħna ħwienet u għamilna xi affarijiet oħra, edna illi in 3 weeks time ħajkun hemm ħanejdu x'ġara u x'istgħu nagħmlu, jistax immorru quddiem, jistax immorru lura nibqgħu fl-istess. Dak it-3 weeks huma mhux nhar it-tnejn ta' wara, ovvjament mhux se nħabbruhom ċumbu, ġifieri millum għallum. Ġifieri iva fil-bidu tal-ġimgħa li ġejja nkunu qegħdin ngħidu skont dejjem in-numri kif ikunu qegħdin jidhru anke sal-aħħar ħinijiet x'inhu l-pjan tagħna għall-futur. Għal aktar minn darba, il-Ministru tas-Saħħa qal li dan hu żmien diffiċli għalih filwaqt li insista li mhux ikun esklus li l-miżuri ikollhom jerġgħu jihraxu. Aħna bexxaqna tieqa jew hemm tieqa rridu nbexxuha ftit biex tkun ararja, se jista' jkun li konna nerġgħu nagħlquha. Mistoqsi dwar il-possibilità li jsiru l-funerali fil-Knejjes, Fern iġġustifika d-deċiżjoni li l-funerali jibqgħu ma jsirux billi qal li kull deċiżjoni għandha l-impatt u l-prezz tagħha. Il-Ministru tas-Saħħa qal ukoll li issa hemm ġirja kontra l-ħin biex jinstab vaċċin. Matul l-intervista kienu trattati temi oħrajn fosthom il-kuntratt ma' Stewart Healthcare bil-Ministru tas-Saħħa jtenni li Stewart hi organizzazzjoni serja u li tagħti servizz tajjeb ħafna. Dan minkejja li qed tkompli l-pressjoni pubblika biex il-Gvern jirtira mill-kuntratt ħalli 3 sptarijiet jerġgħu isiru tan-nies. Aħna nemmnu li Stewart huma istituzzjoni tajba. U dwar l-immigrazzjoni, id-Deputat Prim Ministru qal li ma jħoss li għandna nħallu lin-nies jerqu f'nofs ta' baħar.